Fl-2022 Monika Paġ Bonello kienet waħda mill-ħafna li kellha bżonn li jingħatala d-demm biex tgħin fit-triq tal-fejqan. Wara li ġiet marfa li kellha l-kanċer, saħħitha baqgħet sejra dejjem lura, tant li ġisimha lanqas beda jaċċetta l-platelets li ngħatala bħala parti mit-trattament. Il-ġisem tiegħi ma bdietx żommhom, bdiet tarmihom u allura eventwalment kelli anke nitla l-Ingilterra għal kura l-Ingilterra. Li mbagħad kont lucky għax setat ma ħadmitx lanqas, imma bil-saħħa tal-platelets ħadd minn hemm il-komplejt bil-chemotherapy u llum il-ġurnata erġajt ġejt f'tiegħi. Tgħid li grazzi għall kura li ngħatat ħadet ir-rigni lura f'idejha u qed tkompli fejn ħallit bħajjitha. Hawn ħafna nies hawn Malta li għandhom il-poter li jistgħu jagħtu demm. U hija ħaġa sabiħa li inti qed tagħti ċans li xi ħadd mhux se jmut, xi ħadd ħajġi salvat għax mhux pazjenti tal-kanċer biss ħajkollhom bżonn id-demm. Qasmet l-esperjenza tagħha waqt ċerimonja li tfakkar il-jum dinji ddedikat għall-loti tad-demm. Tkellem ukoll Simon Xkembri, il-pulizija li huwa wkoll kellu bżonn ħafna demm biex it-tobba jsalvawlu ħajtu. Mr. Xkembri ġie mtajjer waqt il-qadi ta' dmirijietu u kien friskju kbir li jitlef ħajtu. Fost dawk preżenti kien hemm qatt ta' donaturi fosthom Ryan Romano li ta' donazzjonijiet tad-demm għal 105 darbiet. Għalli l-ewwel darba li tad-demm kien fl-1993 u appella biex in-nies li qatt ma jagħtaw id-demm jagħmlu kuraġġ. Fimnija xi ħaġa ta' ftit ħin kull ma tħoss tingiża hija wert tuli għal tingiża tgħin il-ħadd ieħor. Ma TVM News Sister Josette qalet li tagħti d-demm għal 51 darba u esprimiet kuntentizza li kienet kapaċi tgħin lil min kien għaddej f'xi żmien ta' tbatija. Jiena naħseb importanti meta inti tagħti d-demm tkun qed tagħti lilek innifsek u tkun iżgħet tħossok kuntenta minn ġewwa. Fiċ-ċerimonja tkellmet il-President Miriam Spiteri de Bono li appellat biex aktar nies jagħtu d-demm għax il-ħajja hi prezzjuża. Appellat partikolarment liż-żgħażagħ li jista' jkunu kruċjali biex jisalvaw il-ħajjiet ta' mijiet u eluf ta' nies.